Littra Ġ. Ġ ġewża. Din ġewża. Ġ ġemel. Dan ġemel. Ġ ġebla. Din ġebla. Ġ ġobon. Dan ġobon. Dan ġobon tajjeb. Ġ ġelat. Dan ġelat. Dan ġelat kiesaħ. Ġ ġiraffa. Din ġiraffa. Din ġiraffa twila. Ġ ġamm. Dan ġamm. Dan ġamm tal-frawli. Ġ ġlek. Dan ġlek. Dan ġlek pulit. Ġ ġakketta. Din ġakketta. Din ġakketta ġdida. Ġ ġnien. Dan ġnien. Dan ġnien kbir u sabiħ. Ġ ġurdien. Dan ġurdien. Dan ġurdien żgħir u griż. Ġ ġugarelli. Dawn ġugarelli. Dawn ġugarelli ikkuluriti. Nerġgħu naqraw flimkien. Littra Ġ. Ġ ġewża. Din ġewża. Ġ ġemel. Dan ġemel. Ġ ġebla. Din ġebla. Ġ ġobon. Dan ġobon. Dan ġobon tajjeb. Ġ ġelat. Dan ġelat. Dan ġelat kiesaħ. Ġ ġiraffa. Din ġiraffa. Din ġiraffa twila. Ġ ġamm. Dan ġamm. Dan ġamm tal-frawli. Ġ ġlek. Dan ġlek. Dan ġlek pulit. Ġ ġakketta. Din ġakketta. Din ġakketta ġdida. Ġ ġnien. Dan ġnien. Dan ġnien kbir u sabiħ. Ġ ġurdien. Dan ġurdien. Dan ġurdien żgħir u griż. Ġ ġugarelli. Dawn ġugarelli. Dawn ġugarelli ikkuluriti. Saħħa u grazzi.